Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli inawgurat il-passaġġ ta' mixi ta' 2 kilometri f'Wiet il-Lejja. Dan il-passaġġ ikopri mill-Imtarfa sal-Fiddien u joffri esperjenzi uniċi għal dawk li jżuruhom għaliex is-sistemi antiki ta' minn fejn jinġabar l-ilma se jingħaqdu ma' prattiki ekoloġiċi avvanzati. Il-Ministru qalet li dan il-proġett ser ikun qed jitgawda minn bosta nies għaliex ser ikun hemm spazju dedikat anke għat-tfal biex il-familji u l-viżitaturi ta' kull età ikunu jistgħu jgawdu in-natura u l-istorja tal-lokal. Wiet il-Lejja kellu rwol importanti ħafna fil-provvista tal-ilma għal sekli sħaħ, kemm fl-ippjanar tal-akwadott ta' Winjacort fil-Belt Valletta kif ukoll fil-proġetti ta' provvista tal-ilma ta' Sir Osbert Chadwick. Illum dan il-proġett qed jingħata ħajja ġdida bħala ċentru ekoloġiku miftuħ u aċċessibbli għal kulħadd. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma spjega li dan il-proġett ta' restawr kien jinkludi it-tneħħija ta' speċi invażivi bħal Great Reed, il-crayfish, is-siġar tal-castor oil u il-balloon vine li kienu qegħdin jipperikolaw il-biodiversità lokali. F'dan il-wiet hawn mixja ta' madwar 2 kilometri fejn wieħed ikun il-ħin kollu kuntatt mal-ilma u għalhekk huwa ambjent naturali u uniku għal pajjiżna. Wiet il-Lejja jeżistu l-ispeċi bħażrinċ li huwa l-uniku indiġenu tal-Gżejjer Maltin, kif ukoll varjetà ta' siġar indiġeni bħal White Willow u l-White Poplar, inkluż asafar bħal European Robin, iċ-Chattees Warbler u l-Ispanżol. U grazzi għal-ħidma ta' entitajiet differenti tal-Gvern, flimkien ma' NGOs bħal miegħu wkoll Nature Trust Malta qegħdin naraw li dan il-post jiġi miżmum tajjeb u li jibqa' ikun meqjus bħala wieħed mill-iktar postijiet rikki ambjentalment li għandna f'pajjiżna.